Mela, Aziz Tony, Segretarju Parlamentari, Aziza Dr. Degwara, Shadow Minister, hawnhekk kulħadd ħabib tiegħi u allura mhux ħankompli nżid fil-nomenklaturi. L-ewwel grazzi Tony li stidintni għal din l-attività sabiħa. Din hija ċelebrazzjoni li llum daħlet sew fil-kalendarju annwali tagħna. ċelebrazzjoni ngħid tal-anzjani kollha tagħna. Imma naturalment imbagħad permezz tal-nominazzjonijiet li jkun hemm nagħmlu l-mudelli fis-setturi rispettivi. U rrid nifraħlek li komplejt kabbar dan il-premju sena fuq oħra b'aktar setturi rappreżentati għaliex nemmen li kif għattajjeb inti stess hemm ħafna aktar setturi fejn bla dubju ta' xejn insibu l-anzjani tagħna li huma attivi u hija importanti li l-anzjani tagħna jkunu attivi. Mhux biss għal saħħithom, mhux biss għal dak kollu li għandhom xjagħtu, imma wkoll għax kif għalaq tajjeb inti pajjiżna għandu tassew bżonnhom. Jekk inħarsu lejn l-aħħar statistika li għandna nsibu li 20% tal-popolazzjoni Maltija hija 65 sena l-fuq. Immaġinaw kieku 20% tal-popolazzjoni tagħna ma tkun qed tagħmel xejn. Dal-pajjiż kemm ikollu gaps u kemm ikollu nuqqasijiet. Fl-aħħar 10 snin qed nitkellmu bejn l-2007 u l-2017 konna fuq qudiemnet fil-iskala tal-anzjanità fuq livell Ewropew. Din hija statistika tal-Eurostat, jiġifieri bħala pajjiż fil-waqt li l-Ewropa kollha qed tesperjenza dal-fenomenu, ħanajdulu fenomenu ta' aging population, jiġifieri il-popolazzjoni tagħna qed tixjieħ Ewropea, imma aħna konna minn ta' qudiemnet f'dan ukoll f'din ħanajdu hekk f'dan ranking. U allura bla dubju ta' xejn huwa tas-sewaqli li s-Segretarju Parlamentari qed jagħmel dan qiegħed fuq quddiem bħala priorità il-kwistjoni jew l-ixu li għandha x'taqsam mal-anzjanità attiva. Jiena naf li hemm strateġija u pjan fuq l-anzjanità attiva u qegħdin naraw ħafna kambjamenti anke bl-aħħar proġetti li ġew imħabbrin ħalli kemm jista' jkun inżommu l-anzjani tagħna indipendenti imma aktar minn hekk imbagħad. Li nżommu l-anzjani tagħna li jkunu attivi li jkomplu jieħdu l-inizjattivi ħalli kemm jista' jkun ikomplu jipparteċipaw fil-ħidmiet li jixtiequ huma imma jkomplu jagħtu sehemhom biex is-soċjetà Maltija tkompli timxi l qudiem. Tkompli timxi l qudiem fi kwalinkwe settur. U allura is-sem tagħkom, is-sem tal-anzjani tagħna dejjem kien valutat, imma jiena ngħid iktar u iktar irdu nkomplu nivvalutawh ħalli nippreżentawh fuq quddiem u l-poplu tagħna kollu jifhem li l-anzjani tagħna huma kontributuri valutati f'dal pajjiż li tant għandu bżonnu. Jiena ħanamel naqgħod mal-appell li jagħmel ukoll is-Segretarju Parlamentari. Ma nistgħux ngħaddu mingħajr l-esperjenza tagħkom. Dak li għamiltu intom f'ħajjitkom huwa l-pedament li sibna aħna u li fuqu aħna stajna nkomplu nibnu. U nittamaw li nkunu denji daqskom ta' dan il-pajjiż biex il-tawarajna inħallulhom pedament aktar b'saħħtu. Naturalment aktar b'saħħtu fuq is-sodizza li ħallejtu intom. Imma għandkom ukoll mhux biss il-ħtieġa pajjiżna għandu l-ħtieġa li intkom tikkontribwixxu bl-attività tagħkom fid-diversità tas-setturi li intkom b'xi mod intkom attivi, imma għandna bżonnkom ukoll biex tkomplu ssostnu l-valuri li dejjem mexxew lil dal-ġens tagħna, lil dal-poplu tagħna, lil dan-nazzjon tagħna. Il-valuri tas-solidarjetà, il-valuri tal-ġenerożità, il-valuri li jinteressana minn xulxin, il-valuri li jżommuna maqudin u jiddistinguna bħala poplu. Għaliex illum il-ġenerazzjonijiet tal-lum għandhom ħafna aljenazzjoni u faċli f'din il-ġirja ħanajdu hekk u kompetizzjoni li l-ħajja tal-lum iġġelna ngħixu u aktar u aktar l-tfal tagħna. Għandna ċans li jintesew dawn il-valuri importanti. Hemm ċans li
ikunu aljenati uliedna. U allura il-bżonn tagħkom li tkomplu twasslu il-messaġġ tant importanti li dawn huma valuri li jżommuna flimkien, dawn huma valuri li jagħtuna s-serħan tal-moħħ, dawn huma l-valuri li jagħtu id-dinjità xirqa lill-poplu tagħna u l-komunitajiet rispettivi tagħna. Huwa importanti. U allura nagħlaq bil-istess appell li għamel Tony, komplu kunu attivi, komplu għamlu ħilitkom, komplu għejnu lil dal-poplu tagħna, komplu għamlu dak kollu possibbli biex Malta tagħna tkompli tikber, tissoda, timxi l-qudiem għal ġid tagħna llum imma aktar u aktar għat-tfal tagħna għada. Grazzi. Ringrazzjaw lill-Eccellenza tagħha.